Raġel. Dolodu. Lodwa tajba, illum 9 ta' April, ħamis ix-xirka. Matul dawn it-tliet ijiem li jissejħu it-tridu qaddis tal-Għid, il-Knisja ma tiċċelebrax il-Qudies bħas-soltu. Isiru biss iċ-ċelebrazzjonijiet liturġiċi marbutin mal-passjoni, il-mewt u l-qawmien mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu li miegħu ngħixu sija b'sija kif huma rrakkontati fl-Evanġelji. Għalhekk dalgħodu, għada u s-sibt filgħodu se nitolbu l-ewwel żewġ talbiet mill-liturġija tas-sigħat, l-uffiċċju tal-qari u t-tifħir ta' sbieħ il-jum li bħal-liturġija tas-sigħat kollha huma magħmulin minn salmi u kantiċi bl-antifoni tagħhom, xi siltiet mill-Iskrittura u mill-kitbiet jew ħsibijiet ta' xi qaddisin. Nitolbu flimkien fil-ħin li ġej ma' Monsignor Arċisqof Charles Xikluna. Mulej jiftaħ li xoftejja. U fommi xandar it-tifħir tiegħek. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata lina, ejjew nadurawh. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-fer li l-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nesqu qudiemu bana tarat il-ħajr, nannulu bajjat ta' ferħ. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Għaxalla kbiru l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha. Fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Ejjew inqimuh u ninxteħtu qudiemu, għal-kubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naġġ tiegħu. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'Meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirijietkom għalkemm raw dak li jien għamilt. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Għal 40 sena domt nistmellu dan il-nisel u jienet qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem amen. Kristu l-mulej kien imġarrab u bata għalina, ejjew nadurawh. Infaħru bleħen wieħed u nsebħu rebħa kbira li ġab il-feddej tagħna bis-sagrifiċċju tiegħu
u lis-salib inweċħu stendart hekk mimli glorja. Kif l-ewwel bniedem tqarraq u daq il-mewt mill-frotta li kiel biħsara tiegħu, il-ħnina ta' min ħalqu weditu dik is-siegħa fejqan mill-istess soda. Fil-pjan tas-salvazzjoni hekk kien meħtieġ għalina biex l-erf ta' Alla jeleb żunit il-qarriq tagħna u l-għodda stess tal-għadu jagħtiha lilna bduha. Kif wasiltilna l-milja ta' żminijiet skont kelmtu, bagħat il-missier lill-ibnu ħalliq tad-dinja kollha li tnissel f'ġuf tom verġni u twieled bniedem bħalna. Magħluqa 30 sena ta' ħajtu bħala bniedem min rajh il-feddej tagħna fi drieħ il-mewt jingħata. Ħaruf bla tnub sar vittma fuq is-salib għall-ħtija. Tingħata dejjem glorja kif lill-Missier u l-Iben, hekk lill-Ispirtu Santu, it-Trinità qaddisa, lill-grazzja tagħha fdietna u dejjem qiegħda żżommna. Amen. Ma niflaħx ngħajjat iżjed, jiena u nistenna lill-Alla tiegħi. Salvani o Alla għax l-ilma laħaq sa griżmejja. Sibt ruħi maddas f'ħama font, ma hemmx fejn inserraħ riġlejja. Sibt ruħi fil-mawoli, il-mewġ qed ikaxkarni. Ma niflaħx ngħajjat iżjed, griżmejja inħanqu, tamxu għajnejja jien u nistenna l-Alla tiegħi. Dawk li għal xejn joboduni u ma iżjed mix-xar ta' rasi. Dawk li bil-gideb jixluni huma b'saħħithom aktar minn għadmi, ġaluni nrod dak li ma sraqx. Inti o Alla taf bil-bluwa tiegħi, ħtijieti mhumiex moħbija minnek. Ma jinfixilx minħabba fija min jittama fik, mulej tal-eżerċti. Ma jistħix minħabba fija min ifittex lilek, Alla ta' Iżrael. Għax minħabba fik qiegħed nilqat maqdir u l-mistħija tiksili wiċċi. Sir barrani għal ħuti u li tommi ma jarfunix. Għax il-ħeġġa għal darek fnitni, it-tajjir ta' min jajjar lilek waqafu. Akkist bis-sawm li l-nifsi u swili biss biex zebilħuni. L-xkora li tfajt fuqi bil-bisi ġibdet fuqi tpaċċpiċ tagħhom. Jgħidu fuqi bil-qeda f'bib il-belt, jixorbu l-imbit u jannu fuqi. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Ma niflaħx ngħajjat iżjed, jiena u nistenna l-Alla tiegħi. Tawni bikel il-velenu, sewni l-ħall meta kont bilanċ. Imma jien lilek nitlob mulej, meta joġbok o Alla weġibni. Fil-kobor ta' tjubitek u skont il-weda tas-salvazzjoni tiegħek. Aqlani mill-ħama u ma nibqax nieżel, ħarisni minn min jobodni u eħlisni mill-ilma font. Tħallix iġorni l-ilma jew jiblani id-dabin u jingħalaq fuq il-bir. Weġibni mulej għax mill-aħjar tjubitek, dullejja fil-kobor tal-ħnina tiegħek. Taħbix wiċċek mill-qaddej tiegħek, fittex weġibni għax ninsab f'lem. Ersaq riplejja u ifdini, eħlisni minħabba l-edewwa tiegħi. Inti taf bit-kasbir u l-mistħija u l-għajb tiegħi, quddiemek huma l-edewwa kollha tiegħi. It-tajjir qasam li qalbi u fnini, fittixt min jadirni u ma sibt lil ħadd, min ifarraġni
u ma kelli lil ħadd. Tawni bikel il-velenu, sqewni l-ħall meta kont bilanċ. Glorja lil missier u lill-liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tawni bikel il-velenu, sqewni l-ħall meta kont bilanċ. Għamlu l-qalb, intom li tfittxu lill-Alla. Imma jiena msejken u batut, terfani u Alla is-salvazzjoni tiegħek. Infaħħar l-isem ta' Alla bilana, inkabru bana tarat il-ħajr. Dan joġob lil mulej aktar minn offerta ta' gendus jew ta' barri fl-aqwa tiegħu. Ek jaraw l-imsejkna u jifirħu, u tamlu l-qalb intom li tfittxu lill-Alla. Għax jisma' l-fqajrin il-mulej u ma jistmelx l-imjassrin tiegħu. Ifaħruh is-sema u l-art, l-ibħra u kull ma jitħarrek fihom. Għax Alla jsalva lil Sion u jibni l-bliet ta' Ġuda u ma jerġgħu lura u jagħmru fiha. Jirtuha u liet il-qaddejja tiegħu, dawk li jħobbu lill-ismu joqogħdu fiha. Glorja lil missier u lill-liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għamlu l-qalb, intom li tfittxu lill-Alla. Meta nintrefa mill-art, jiġbed lill-bnedmin kollha lejja. Mill-ittra lill-Lut. Ħuti, meta aħna għandna l-qassis il-kbir li hu tassew kbir, qassis li daħal fis-santwarju, Ġesu bin Alla. Ħanżommu sħiħa l-fidi tagħna u nistqarruha. Għax aħna m'għandniex qassis il-kbir li ma jistax jagħder id-djufija tagħna. Imma għandna wieħed li kien imġarrab bħalna f'kollox minn barra fid-dnub. Ħanersqu mela b'qalbna qawwija lejn it-tron tal-grazzja biex naqilgħu ħnina u nsibu f'waqt tal-grazzja li neħtieġu. Kull qassis il-kbir meħud minn fost il-bnedmin u mqija tal-bnedmin f'dak li għandu x'jaqsam ma' Alla biex joffri doni u sagrifiċċji għad-dnubiet. U dak li jista' jagħder il dawk li ma jafux u li jiżbaljaw, għax huwa wkoll u dajjef. U minħabba f'hekk għandu joffri sagrifiċċji għad-dnubiet tiegħu wkoll bħalma joffrihom għad-dnubiet tal-poplu. Ħadd m'għandu jieħu bidejh għalih innifsu dan il-ġieħ, imma biss min hu msejjaħ minn Alla, sewwa sew kif kien imsejjaħ Aaron. Għax hekk ukoll Kristu ma tax lilu nnifsu l-ġieħ li jkun qassis il-kbir, imma dan tawlu Alla li qallu: Ibni int, illum jien nissiltek. U kif jgħid ukoll band oħra: Inti qassis għal dejjem skont l-ordni ta' Melkisedek. Meta kien jgħix fuq din l-art, Kristu offra talb u suppliki bleħenoli u bid-dmugħ lil dak li seta' jsalvah mill-mewt. U kien mismuħ minħabba fil-qima tiegħu lejn Alla. Għad li kien iben tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubidjenza. U billi laħaq il-perfezzjoni sar awtur tas-salvazzjoni ta' dejjem għal kull min jisma' minnu. Wara li Alla għamlu l-qassis il-kbir skont l-ordni ta' Melkisedek.
Kristu għad li kien bin Alla, tgħallem minn dak li bata xi tfisser l-ubbidjenza. U sar awtur tas-salvazzjoni tal-dejjem għal kull min jisma' minnu. Meta kien jgħix fuq din l-art, offra talb u suppliki bleħenoli u ġie mismuh minħabba l-qima tiegħu lejn Alla. U sar awtur tas-salvazzjoni tal-dejjem għal kull min jisma' minnu. Qari minn omilija fuq il-lejt il-kbir ta' Melitone, isqof ta' Sardi. Il-ħaruf is-sagrifikat ħelisna mill-mewt għal-ħajja. Il-profeti ħabbru ħafna ħwejjeġ tal-għaġeb fuq il-misteru tal-lejt, li hu Kristu l-mulej, lilu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kristu dak li niżel mis-sema u ġie fid-dinja lina l-bnedmin, imġarba fir-ruħ u l-ġisem minħabba fid-dnubietna. U dak li sar bniedem fil-ġuf safi tal-Verġini Marija u der fostna bħala bniedem f'ġisem ibati bħalna u dak li tabba biħtijietna u li bl-ispirtu tiegħu li ma setax imut eret il-mewt li kienet toqtolna. Kristu dak li ġie meħud tal-qatla bħal ħaruf u dak li ħellisna mill-jasar tad-dinja kif il-lut ħelsu mill-jasar tal-Eġittu u dak li salvana mill-madmat tax-xitan kif salvaw il-lut mill-madmat tal-Farawn u dak li mmarka r-ruħ ta' kull wieħed minna bl-ispirtu tiegħu u l-ġisem ta' kull wieħed minna bid-demm tiegħu. Kristu u dak li neżza l-mewt minn kull ġieħ u bekka lix-xitan, l-istess kif għamel Mosè lill-Farawn, u dak li kkastiga l-ħażen u qeret u liet il-qerq, kif Mosè ikkastiga l-Eġittu u ħallih bla wlied. Kristu u dak li ħelisna mill-jasar u tagħna l-ħelsien, u dak li sejħilna mid-dlama d-dawl, mill-mewt għal-ħajja, mis-saltna tal-moħqrija għas-saltna ta' dejjem u għammilna għal dejjem saċerdozju ġdid u ġens maħtur. Kristu u lejt tas-salvazzjoni tagħna, dak li ġarrab kollox fina l-koll. F'Abel ġie maqtul, f'Iżak marbut bil-ħbula, f'Ġakkob kien qisu wieħed mikri, f'Ġuseppi kien milquh minn ħutu, f'Mosè abbandunat, fil-ħaruf tal-lejt is-sakrifikat, f'David ippersegwitat u fil-profeti imkasbar. Kristu dak li twieled bniedem bħalna minnhom verġini, ġie mdendel mas-salib, indifen fl-art, qam mill-imwiet u tela fl-għoli ta' smewiet. U l-ħaruf li ma fetaħx fommu, il-ħaruf li ġie maqtula, il-ħaruf li twilet minn Marija, in-naġa l-aktar ħelwa, il-ħaruf li ttieħed mill-merħla għal-qatla manżul ix-xemx u mitfum bil-lejl. Fuq is-salib ebda qadma ma nkisritlu u taħt l-art ma rax it-taħsir, imma qam mill-imwiet u miegħu qajjem il-bnedmin minn qiegħ il-qabar. La darba il-bnedmin kollha dimbu u ċaħdu mill-glorja ta' Alla u ma jsiru ġusti bil-grazzja tiegħu li hu jagħtihom minn rajħ permezz tal-fidwa li hemm fi Kristu Ġesu li ħallaqetu bħala mezz ta' maħfra bid-demm tiegħu. Hawn u l-ħaruf ta' Alla
dan u li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Alla edu bħala mezz ta' maħfra bid-dem tiegħu. Ewħal sawtuh bil-qasba, nifduh bl-imsiemer blanza, mill-ġisem safi ħareġ u gelgel demmu kollu, u flima xmara nħasslu, is-sema l-art u l-kwiker. Salib sinjal ta' mħabba, intlaqwa fost is-siġar, m'hemmx oħra tixbaħ lilek fil-frott, fil-wart u l-werqa. Msiemer owda ħelwa, xfis ħelur fajtu fuqkom. O siġra kbira għolja, il-frijej tiegħek baxxi, u rattab lebusija li tagħtek in-natura. Kun sodda radba u xierqa għal-ġisem tar-re tagħna. Int biss kon dik li stħaqlek il-prezz tal-fidwa tnewwel u tħejji port tal-bniedem biex fih mill-arqa jsalva, maħsul bid-dem imqaddes li taħ il-ħaruf talla. Tingħata dejjem glorja kif lill-Missier u l-Iben, hekk lill-Ispirtu Santu, it-Trinità qaddisa, li l-grazzja tagħha fdietna u dejjem qiegħda żżommna. Amen. Fittex weġibni mulej għax ninsab fil-hemm. Orajta Izrael għati widen, int li tmexxi bħal merħla l-Ġuzeppi. Int li qiegħed fuq il-kerubini, iddi quddiem Efraim, Benjamin u Manassi. Għajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħas-salvana. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Mulej Alla tal-eżerċti kemm se ddum tinkorla minkejja t-talb tal-poplu tiegħek. Tmajthom il-ħobs maġun bid-dmuħ, sqejthom id-dmuħ bix-xaba. Għamilt minna t-tilwim tal-ġirien tagħna, l-edewwa tagħna jiddieħku bina. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Inti qlajt dilja mill-Eġittu, warrabt il-ġnus biex tħawwel lila. Ħejjejt l-art għalija, ixenxlet eruqa u mliet l-art. Tattew l-oljiet bid-del tagħha, bħal ċedri l-kbar iżraġen tagħha. Meddet sal-baħar il-frijej tagħha, sax-xmara iżraġen tagħha. Għaliex mela ġarraft il-ħitan tagħha u kull min jgħaddi qaċċat minna. Iħarbata il-ħanżir selvaġġ, il-bejjem tar-raba jiraw fiha. Erġa' ejja Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u wara u żid lil din id-dilja. Ħuħsib dak li ħawlet lemintek, ir-rimja li int kabbart għalik. Jinqerdu mal-ħarsa qalila ta' wiċċek, dawk li tawa n-nar u qaċtuha. Ħadd tkun idek fuq il-bniedem tal-emintek, fuq il-bniedem li inti saħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddinna l-ħajja u aħna nsejħu ismek. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Fittex weġibni mulej għax ninsab fil-hemm. Alla u s-salvazzjoni tiegħi, jien nittama u ma jkollix għax nisfi.
Inrodlok ħar mulej għax adabt għalija imma l-korla tiegħek reġgħet lura u inti farraġtni. Ara Alla u s-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama u ma jkollix mniex nibsa. Għax il-qawwa u l-għana tiegħi u l-mulej u s-salvazzjoni tiegħi. Kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. U f'dak il-jum qatt tajdu għannu lil-mulej sejħu lill-ismu. Arfu l-ġnus leġubijiet tiegħu x'għandru li jismu huwa fil-għoli. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar ħajkun dam magħruf min nies kollha tal-art. Aqbes bil-ferħ għanni, inti li tammar f'Sion, għax kbiru f'nofsok il-qaddis ta' Iżrael. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Alla u s-salvazzjoni tiegħi jien nittama u ma jkollix għax nisti. Il-mulej temana b'qamħ mill-aħjar, xebbana b'lasel mill-blat. Għannu bil-feħ lill-Alla qawwatana, għajtu bil-feħ lill-Alla ta' Ġakob. Ollu l-leħen tal-għana doqqu tnabar, doqqu ċetra ħelwa mal-arba. Doqqu tromba mal-qamar ġdid, mal-qamar mimli fjum il-festa tagħna. Għax dan hu mandament tal-Iżrael, din liġi ta' Alla ta' Ġakob. Dan l-ordni u taħli l-Ġuzeppi u għawħireċ minn art l-Eġittu. Kliem li ma nafux qiegħed nisma', neħħejtlek it-tabija minn fuq darek, ħlistlek idek mill-irfieq tal-qoffa. Fid-dej wejjaq sejjaħtli u jiena ħlistek, bleħem moħbi bħal frada u Eġiptek, dej l-ilma ta' Meribaħ ġarrabtek. Ismani poplu tiegħi ħanlumek, Iżrael mhux li kont tismani. Ma jkollokx Alla ieħor f'nofskom, tinxteħiġ quddiem Alla barrani. Jiena l-mulej Alla tiegħek, li tellajtek mill-ar tal-Eġittu, ftaħtlek ħalqek u tmajtek. Iżda l-poplu tiegħi ma semax minni, Iżrael ma rridx jaf bija. Għalhekk tlaqthom għall-lebusija ta' qalbhom biex imxew skont il-fehmiet tagħhom. Jekk il-poplu tiegħi jisma' minni, jekk Iżrael jimxi fi triqati, minnu fih inniżel l-dewwa tagħhom, idin dawwar fuq dawk li huma kontrihom. Dawk li joboduhom jersqu jitkaxkru qudiemhom, din tkun xortihom għal dejjem. U lilhom nitmagħhom qamħ mill-aħjar, inxebbaħhom blasel mill-blat. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej temana b'qamħ mill-aħjar, xebbana blasel mill-blat. Lil Ġesu qegħdin narawh imżejjem bil-glorja u l-ġieħ minħabba l-mewt li hu bata biex għall-grazzja ta' Alla il-mewt li daq tkun għall-ġid ta' kulħadd. Għax kien jixraq li Alla li għalih bieħsar kollox waqt li wassal ħafna wlied għall-glorja jagħmel li l-awtur tas-salvazzjoni tagħhom ikun perfett bis-saħħa ta' tbatijiet. Mulej Ġesu Kristu, inti fdejtna b'demmek. Mulej Ġesu Kristu, inti fdejtna b'demmek. Min kull tribul sien, min kull poplu u ġens. Inti fdejtna b'demmek. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Mulej Ġesu Kristu, inti fdejtna b'demmek.
Kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għajt magħkom qabel ma nbati. Imbierek il-mulej Alla ta' Iżrael għaliex ġie jżuru jifdi il-poplu tiegħu. U waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Palma kien wieħed fl-imoddi f'fomm il-profeti għad-dissin tiegħu. Biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn daw kollha li joboduna. Bekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Fil-ħalfa li ħalef fil-Abram missierna li jagħtina. Li meħlusin minn idej l-edewwa tagħna naqduh bla biża'. Tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qudusija quddiem. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqat. Biex tarra fil-poplu tiegħu bis-salvazzjoni bil-maħfra tal-tumietom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li batinna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt. Ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq tas-sliem. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Kelli xewqa kbira li nagħmel din l-ikla tal-għajt magħkom qabel ma nbati. Kristu l-Qassis ta' dejjem kien ikkonsagrat mill-Missier bl-Ispirtu Santu biex ixandar il-ħelsien mill-jasar. B'umiltà kbira nitolbuh u ngħidulu: Ħenna lina mulej. Int tlajt brieda sħiħa lejn Ġerusalemm biex tbati u tmut u hekk tidħol fil-glorja tiegħek. Wassal il-Knisja tiegħek fil-ferħ tal-Eid bla tmiem. Inti ġejt merfuħ il-fuq u msallab u rid li s-soldati jinfdulek ġembek blanza. Fejjaq mulej il-ġrieħi tagħna. Inti waqqaft salibek fuq l-art bħala s-siġra tal-ħajja. Xerret bil-kotra l-frott tiegħu fuq dawk li ħadu twelid ġdid bil-mamudija. Int kif kont imdendel fis-salib ħfirt lil ħallil li nidem. Qader u aħfer lilna midinbin. Nitolbu għal dawn iż-żewġ vittmi tal-COVID-19 li l-mulej sejjaħ fih danu u nitolbu għal morda kollha. Nitolbu. Ħenna għalina mulej. Nitolbu għal daw kollha li qegħdin jaħdmu fl-isptarijiet f'kull qasam biex il-mulejja tiegħhom saħħa, faraġġ u għaqal. Nitolbu. Ħenna lina mulej. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu. Ejjew nitolbu t-talba li għallimna l-mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna għal ma naħfru li minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. U Alla aħna lilek irridu nogħżu u nħobbu għaliex hu sewwa. Kattar fina d-doni tal-grazzja tiegħek u la darba bil-mewt ta' ibnek imtlejna bit-tama tal-ħajja ta' dejjem li fiha nemnu, wassalna fiha bis-saħħa tal-qawmien tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Iroddu ħajr lil Alla.
Fit-tmiem il-liturġija tas-sigħat, infakkarkom li l-lejla nkunu magħkom mill-ġdid fil-5:30 għall-qudiesa li tiċċelebra l-aħħar ċena tal-mulej. U wara ħin ta' adorazzjoni quddiem l-artal tar-ripożizzjoni. Fit-8:30 ta' filgħaxija nerġgħu ninaqdu magħkom din id-darba mill-Katedral ta' San Pawl l-Mdina għal mument ta' talb 7 waqfiet ma' Ġesu li din is-sena ser jieħdu post is-7 visti. Nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb u nfakkarkom ejjew nieħdu ħsieb saħħitna u nieħdu ħsieb xulxin billi niqpaw ġewwa u ninġabru flimkien fit-talb f'dan il-jum ta' ħamis ix-xirka. Insellmilkom.